Fl-għeluq ta' din il-ġimgħa se ssir il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. It-tema użata għal din il-konferenza hija fiduċja f'pajjiżna. Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard spjegat kif din it-tema hemm nebħa mit-tema użata fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta Flimkien u jiġdu l-istabbiltà ta' pajjiżna fi sfond ta' kriżijiet internazzjonali. Fiduċja f'pajjiżna x'bħala Malta flimkien nafu li l-isfidi nistgħu nagħmluhom kisbiet u fiduċja f'pajjiżna x'minkejja kollox għandna l-inqas rata ta' qatt, l-investiment għadu ġej tkabbir ekonomiku skont rapport internazzjonali jisbaq il-medja Ewropea, iżda fiduċja f'pajjiżna fuq kollox għax għandna tmexxija li toffri ċertezza u stabilità. Il-President tal-Partit Laburista spjegat kif il-Konferenza Ġenerali Annwali se tkun imqasma fuq jumejn. Il-ġimgħa 18 ta' Novembru fis-6 ta' wara nofsinhar se ssir l-ewwel sessjoni plenarja fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bl-indirizz tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u d-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. L-għeluq tal-Konferenza Ġenerali Annwali se jsir is-Sibt 19 ta' Novembru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Ramon Attard sostniet kif kull min jattendi se jkun qed jistenna jumejn ta' aktar viżjoni min-naħa tal-Partit Laburista li ma' viżjoni twassal f'ħidma u riżultati għal benefiċċju tal-poplu Malti u Awċi.